Għall-ewwel darba l-Orkestra taż-żgħażagħ fiħdan l-Orkestra Filarmonika ta' Malta ħadet sehem fil-Festival Orkestra Ġovanili li huwa festival internazzjonali għall-Orkestri taż-żgħażagħ. Dan il-festival isir kull sena f'Firenze u fl-ibliet mal-madwar l-Orkestra ta' pajjiżna ħadet sehem fih għall-ewwel darba din is-sena. Mal-Maltin ħadu sehem orkestri taż-żgħażagħ minn 13 il pajjiż madwar id-dinja u l-Orkestra taż-żgħażagħ ta' pajjiżna kienet l-akbar waħda b'54 muzicist u muzicista. L-orkestra daqet żewġ kunċerti taħt il-bakketta ta' Michael Laws. L-ewwel kunċert ittella it-23 ta' Lulju f'Terme Tuċċio Monte Ciatini, waqt li t-tieni kunċert sar l-għada fi Piazza della Signora fiċ-ċentru ta' Firenze. Minbarra mużika magħrufa internazzjonali, l-orkestra esegwit ukoll siltiet ta' kompożituri Maltin bħalma spjega d-direttur mużikali residenti fi ħdan l-Orkestra Filarmonika ta' Malta Michael Laws. Għannam l-repertorju varjat ħafna, ovvjament adattat għal dan ambjent li huwa sajfi u ambjent ta' vaganza biex ngħidlek, però ġibna wkoll kompożizzjonijiet Maltin, ġifi apparti mir-repertorju ta' Rossini, Mozart, affarijiet ta' Soltu, għandna wkoll dejjem aħna naraw bħala dmir tagħna, mhux dmir biss, anzi l-pjaċir tagħna wkoll li nippreżentaw kompożituri Maltin kemm affermati kemm kompożituri żgħażagħ bħalma qed nagħmluha. Dan il-kas ukoll. Fl-ewwel kunċert indaqet elegy ta' Stephen Joseph Psajla fil-waqt li fit-tieni kunċert l-Orkestra Tażua interpretat is-silta żbuħija ta' Joseph Sammut. Min-naħat tagħha l-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Vanessa Manġon sostniet li din l-opportunità għandha tgħin liż-żgħażagħ ikomplu jkabbru it-talenti tagħhom fil-waqt li jieħdu toma tal-industrija tal-mużika barra minn xtutna. Huma kienu eċitat immens għax għalihom di l-ewwel darba li qed jirrappreżentaw il-Malta f'dan il-festival li l-Italja huwa meqjus bħala importanti ħafna għal daw iż-żgħażagħ u l-fatt li qegħdin iduq ukoll ma' membri mill-Malta Filarmonika Orkestra hija xi ħaġa sabiħa għax qegħdin jesponu it-talent tagħhom jimirħu iktar, jiżviluppaw aħjar u fej forsi hemm bżonn li jelbu ċertu challenges fuq kif jaġixxu fuq palk, kif jaġixxu ma' mużiċisti oħrajn, anki taħlit ta' repertorju ma' mużiċisti barranin. Din ħatejnhom iktar ikabru l-professjonalità tagħhom. Giulia Falzon, Alnet News.